We'll never grow young again. We'll never grow young again. We'll never grow young again. Tiġu ħdejna Peter u Matthew ejjew ħdejna u sakemm jaslu ħdejna. Waħda mill-isbaħ kanzunetti għandhom kanzunetti sbieħ. Imma di. Imma sakemm jiġu ħdejna nixtieq ngħidu grazzi lin-nies kollha li tibgħutuna congratulations. Lilna ta' thank you nawguralkom. Isma' parti li tgħiduna congratulations li żewġ affarijiet. Kien hemm imbatilna wkoll u thank you u għandi l-mami jassa tiegħi imma naqra vizzju allura mhux faċli naqtaw malaj biex ma ntellaw saqajna fuq xulxin għax mhux tajjeb għaċ-ċirkolazzjoni. Tajjeb, proset. Jiġifieri naf għandi l-mami jassa tiegħi u kull darba tajt li prova tellahomx waqt il-programm u meta niftakar inniżilhom, ġifieri vera mhux daqshekk faċli ma qed tipprova niftakar. U ġas kemm ngħidilkom li jiena din-iskeda kull programm kont pregnant, ġifieri mill-bidunet qatt ma xrob tal-kaħol. Kienet tkun għall-bidu li nferraw, ovvjament għax għall-bidu ma kontx qed ngħid, imma ġifieri qatt ma xrob tal-kaħol. Konna qed imma l-programm jagħmilthom kollha pregnant bil-verità s'issa. Issa għandna l-Matthew u l-Robert Leonis grazzi ħafna tal-li joġobkom. Matthew Peter. Matthew Peter. Għax fissa ta' fuq ir-raġel. Ir-raġel tagħha. Għax il-familja tiegħi għandi Matthew Robert, allura fix-xkilta. Lex, inta tifel Robert huwa kumpliment sabiħ. Anzi, jien kont se ngħidilkom qed titfalkom bottax press li għamiltu waħda raġel tiegħi Paul. Li miss Robert. Kuntu paċenzja tagħmlu xi waħda Robert. Matthew Peter lele nafsew li Peter tfixkil, skużani, grazzi ħafna tal-li joġobkom tiġu. U nixtieq nsaqsukom daqsxejn fuq il-mużika x'qed tagħmlu bħalissanna il-ġonu illi jafsew fuq il-mużika ġifieri ta'kom ukoll jien fan tagħhom. Ikolli ngħid ġifieri li kull Malta għandna talent enormi, ġifieri ħafna nies kapaċi ħafna fil-mużika. Però naħseb illi bħalissa the hottest, coolest and best band huma Red Electric fil-mument. L-aħħar album tagħhom għandhom l-aħħar album ġifieri għaw id-diski mill-album. Li ħarġin bħal-album. Di waħda minnhom kienet u xejn. Jgħid tkun parti mit-tielet album iva. Kemm hi diffiċli biex iżommu biex qed tiksbu dak il-livell fil-ħajja tal-lum u nimmaġina għandkom ix-xogħol tagħkom u hekk. Kemm hi diffiċli biex tagħmilha din il-biċċa tax-xogħol biex tilħaq dak il-livell? Tieħu dedikazzjoni kuljum. Kuljum ġifieri nqattaw sigħat anke jekk ikollna ġurnata fejn ma jkollniex nagħmlu pass-sibt filgħodu pereżempju fl-istudju isibna ħafna drabi. Ġifieri xi ħaġa kontinwa li dejjem tipprova tilħaq ħoss aħjar, songwriting aħjar. But we enjoy doing it. We enjoy doing it once we stop enjoying it, we'll probably call it a day. Ġenwinament nieħdu gost nagħmluha. Intom personalment bħala mużiċisti tagħmlu id-doqqu ma' nies oħrajn. Sepp hekk għax naf li ġieli rajtek ukoll. Jien li 7 years Majra pereżempju, eżatt. 7 years il-gitarrist tagħha. Kif issib il-bilanċ li taħdem mal-band tiegħek u Majra? Sissa qatt ma kelli clashes bħala dates jew xi ħaġa hekk, plus li since I'm a professional musician, I do it full time. It's what we do. Matthew ukoll. I was lucky enough li stajt nagħmilha. U stil ta' mużika wkoll differenti allura li huma differenti allura jiena eżatt bħala gitarrist. Jiġifieri intom xogħolkom mużiċisti. Iva. Kienet deċiżjoni li ħadtu mill-ewwel wara l-iskola forsi jew tipprova ssib job l-emmulaw imma mbagħad it always brings you back għall-mużika. U ħassejna li l-mużika hija l-iktar ħaġa tajba li nagħmlu f'ħajjitna u xtaqna li nippuxxjaw lilha. Illum it-teknoloġija tgħinhom ukoll jagħmlu dan ix-xogħol bħala full time. Jiena mmur lura fi żmien meta kont mużiċistin kont indoq. Dak iż-żmien ma kellniex il-faċilitajiet li għandhom il-mużiċisti llum, ġifieri biex tixtri amplifier trid sempliċement biex nipproduċu diska llum għax aħna nipproduċu diski għal artisti oħrajn. Dak huwa l-xogħol tagħna proprju jiena u Matthew. Għandna recording studio equipped professjonali. Biex tipproduċi diska llum f'jumejn tlieta tista' tagħmilha. Mentri qabel bl-apparat li kien hemm available
trid tagħmel tal-xarejn taħdem u tagħmel. Il-daw nista' nsaqsuhom jekk ma jkollokx leħnek tajjeb tistgħu tġibuna nagħmlu song u tiġi vera bomba. Nista'. B'rispett kollu lejn kull min forsi ma jaqbilx mal-opinjoni tiegħi, però jien li nħobb il-mużika kull meta nsifer dejjem imur nara kunċert, ġifieri. U inti aħna f'pajjiżna m'għandniex ix-xorti li naraw artisti kbar ta' spiss hawnhekk, però li nisimgħuhom fuq il-mezzi tal-medja, jew television, jew radio, inti tuħu grazzja ma' diska, ma' grupp, ma' band, kantanta, u ma tmur tarhom live. U tuħu qata fimsar. U tuħu l-ikbar qata li qatt tibda ma daw possibbli l-istess band li jien, din l-istess kantant li jiena affaxxinat fuq u jew fuq ġifieri. Waħda mill-iżvantaġġi ta' teknoloġija dik hija. Però skont il-mintara x'illum il-ġurnata ssib artisti li l-ispeċjalità tagħhom hija live u anke jkollhom production għaddej live, pereżempju autotune live illum il-ġurnata hija ħaġa li tista' kieku jiena kantanta laqqas irrid illi ibidlu li leħni. Mhux ibidlu jikkoreġulek jiddependi għal ma raġuni tkun qed tagħmilha. Tant għaw min irid the limelight, iktar milli to live the musician life, so to speak. They do it for the wrong reason. Lesti li għamlu minn kollox biex jinsibu ħasibi. Mux kullħat famus għax leħnu tajjeb, għaw kantanti li famużi għaddera taħħom. U probabilment leħnum. Aħna li kien somma milna unplug daw biex aħna nisimaw ir-raw voices biss. Ma kellix autotune. Ħadna ġizbalja, ta' ġibi. Maħna mandunajnix. Ismani, inti għandek hu kadu jmur St. Eloy xissewa, tajtu intom kontu tmorru hemm? Kolla Red Electric. U intom ġili kontu parti mis-sware, u kizzajr ħajkun parti mis-sware. Jena sware li għax, dak iż-żmien fi żmien kienet jew Battle of the Bands, jew sware. Min jena Battle of the Bands, kind of sware. It wasn't the cool thing to do. Slovja, missa kollox amalgamat flimkien. Battle of the Bands naħseb qasadu jsir. Le. Qed ngħidulkom għaliex batulna minn Sana Luigi, mill-kulleġġ ta' Sana Luigi, u issa waslu anke biex qegħdin jagħmlu promotion il-video. Mhux it-teknoloġija biss jiġifieri żviluppat. U ħanaraw flimkien dan il-promotion il-video, u mbagħad nerġgħu niġu hawnhekk, ħanaraw. Ħanejnuhom naqra. M'għandniex. Iżgur, jgħat għanna suppost. Maġġina xej sa' kemm insibuħ, tinkwetawx. ħantom rigal. ħantom rigal. Għanna ma lajn insibu biex nimluħ, tinkwetax. Għal-Matthew u l-Peter. Xivas rigal, grazzi għal-Matthew Peter. Grazzi għal-Red Electric kolla. Xini l-aħħar song li ħanisimaw? L-aħħar song, The Runaway. Tajjeb. Il-video li kien l-cowboy team, ma nafx. Mela, ħanilħu, ħanilħu il-video, unfakru l-nis, għax jina stidnuni talek qed ngħidlek, għax stidnuni biex immur isforja naħseb ħammur. Mela, isma' dejjem mhux il-weekend li ġejta wara. Ma jitfixkux mhux istudenta.